Fil-qorti il-Maġistrat Giovanni Grixti sama l-każ tal-libelli kien ressaq l-eks ġurnalista tal-PBS Evan Camilleri fil-konfront tal-eks kap ta' One News Gino Kawki u l-ġurnalista Giulia Farrugia. Il-libell kien brabta ma' rapport dwar konferenza tal-aħbarijiet li kien ta' Lorenz Gonzi dak iż-żmien viċi kap nazzjonalista bħala parti mill-kampanja tiegħu għal-ħatra ta' kap nazzjonalista. Evan Camilleri kien qal li One News kien allega li hu kien viċin Lorenz Gonzi u li kellu ħsieb li jiskredita il-manifest tal-kontestant ieħor fit-tellieq għal-kap jiġifieri John Dalli. Fil-qorti Evan Camilleri kien saħansitra tella bħala xut il-kap tas-segretarjat tal-Prim Ministru Edgar Gallia Kurmi li xehed l-eks ġurnalista tal-PBS ma kienx fil-lista tal-canvassers ta' Gonzi. Fis-sentenza tiegħu fil-qorti il-Maġistrat Giovanni Grixti qal li fuq naħa Evan Camilleri kien qal li rapport ta' One News kien waslu biex ħalla l-impjieg tiegħu fil-PBS iżda fuq in-naħa l-oħra metta li ħalla l-impjieg minħabba opportunità aħjar li ġietu. Il-qorti għal daqstant waslet għall-konklużjoni li r-rapporti mxandar mi One News kien wieħed ġust u kellhom ikunu telespettaturi li jaslu għal konklużjoni tagħhom.